Ma nistgħux nibqgħu nagħlqu għajnejna għal dawk li qed jappużaw mill-inkjesti, hekk intqal mill-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard waqt li kienet jieħu sehem fil-programm Ekstra fuq xandir nazzjonali f'dibattitu mas-Segretarju Ġenerali Caretaker Nazzjonalista Michael Piccinino. Kulħadd irid ikun kontabli temilu, kulħadd irid jiffaċċja l-ġustizzja u dak li hemm bżonn li jiġi investigat, issir inkjesta dwaru, għandha ssir inkjesta dwaru, però mill-banda l-oħra qas nistgħu nagħlqu għajnejna sitwazzjoni fejn bl-aktar mod evidenti għandna faxxa estremista f'dan il-pajjiż illi qed titlob inkjesti b'mod abbużiv. Il-Ministru Attard enfasizza li b'din ir-riforma li kienet imwiegħda fil-manifest elettorali, il-Gvern mhux se jmiss l-ebda dritt taċ-ċittadini waqt li assigura li l-inkjesti ma jkunux arma ta' persekuzzjoni. Is-Segretarju Ġenerali Caretaker tal-Partit Nazzjonalista kompla bl-attakk fuq l-istituzzjonijiet. Kummissarju tal-Pulizija ma għamel xejn. Tul il-programm is-Segretarju Ġenerali Caretaker Nazzjonalista interrompa kemm il-darba u l-preżentatur anke ġibidlu l-attenzjoni. Il-Ministru għall-Ġustizzja innota li fil-qorti wieħed għandu jiftaħ l-inkjesti b'evidenza u mhux bajdut. Kaxċar li ħarġet mis-sentenza fil-konfront ta' Robert Aquilina hu id-Deputat Nazzjonalista Carol Aquilina. L-unika nies li xeklu l-ġustizzja taf min kien l-Aqda Repubblika u dan ġie kanonizzat mill-qorti sewwa fejn maġistrat Nadin Lija għal bl-aktar moċċar li likiġis li seħħew li huma legali u ma oskuraw il-ġustizzja f'dak il-proċess. Jiġifieri bl-ispett kollu ma nġewx nissimplifikaw. Il-Prim Ministru qed jassumi responsabilità ta' Prim Ministru fejn għandek sitwazzjoni fejn ikun hemm attakki sistematiċi fil-konfront tal-esponenti tal-Gvern. U qed jgħid bl-aktar moċċar li dawn l-attakki sistematiċi b'abbuż tal-proċedura mhumiex ittollerati.